L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej. Hemmhekk daħal fil-għar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-Mulej. U ara il-Mulej għadda. Riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-Mulej. Imma l-Mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art. Imma l-Mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar. Imma l-Mulej ma kienx fin-nar. U wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb il-għar. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Uri lilna Mulej, it-tieba tiegħek. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-Mulej islim ixandar għal poplu l-ħbieb tiegħu. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Uri lilna Mulej, it-tieba tiegħek. It-tieba l-fedeltà jiltaqgħu. Il-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna Mulej, it-tieba tiegħek. Il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Uri lilna Mulej, it-tieba tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu minix nikdeb, tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu li jiena imnikket għall-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jiena stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'ħuti, nies ġensi skont il-ġisem, l-Iżraelin. Tagħhom hija l-adozzjoni ta' wlied Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wedjiet. Tagħhom huma l-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox. Alla mbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġie lid-dixxipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies, tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexu fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb jienu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu: Mulej, jekk huwa int, ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, beża', ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid: Salvani Mulej. Malajr Ġesu mett idu u qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira, qallu: għaliex iddubitajt?
Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa inxteħtu jqimuh u qalulu tassew, inti bin Alla. Il-kelma tal-Mulej.